Il-kummenti tal-awtur Marka Milleri fil-konfront ta' Rosien Kutajjar f'post fuq Facebook fej kienu id-diba li se jsir l-arħmar il-lejl tagħha kienu kummenti dwar il-ħajja politika tagħha u kien qed jistħarreġ bħala ġurnalist investigattiv u prattikament kien qed jagħmel ix-xogħol li misshom għamlu l-pulizija. Ftit wara r-riżulta li l-ex deputat Laburista spiċċat irreżenjat mill-Labor. Din kienet diviża magħmula mill-avukat Joseph Mizzi li qed jidher għal Marka Milleri meta kien qed jagħmel it-trattazzjoni tiegħu fil-kawża li fetħet kontrih f'April tal-2022 fejn qalet li l-ġurnalist kienet dida bħajjitha ta' fastidju u insulenta b'tali mod li qabeż il-limiti tal-provokazzjoni. L-avukat Mizzi qal li fil-qorti diġà ġew preżentati l-post ta' Marka Milleri kif ukoll ta' Rosien Kutajjar u sostna li Marka Milleri rid biss itemm il-ħajja politika ta' Kutajjar sabiex issir ġustizzja, xi ħaġa li kull ġurnalist għandu dmir li jagħmel. Fl-ebda ħin Marka Milleri qal li se jkun vjolenti mal-ex deputat tal-Labor u insista li wieħed jista' jara mill-kondotta tiegħu kemm mhux persuna vjolenti. Intant huwa qal li dak li qalu fuq il-pjattaforma ta' Facebook u fl-ebda ħin ma kien hemm xi kuntatt fiżiku. Fil-fatt darba biss kienu iltaqgħu u ħadu bidejn xulxin. L-avukat qal ukoll li din il-kawża hija abbuż ta' poter min-naħa tal-pulizija li saru pupazzi ta' xi politiċi u insista li din hi kawża biex toħloq pressjoni fuq il-ġurnalist sabiex ma jagħmel xogħlu. Hawn il-pulizija għandha tkun il-watchdog u mhux bil-kontra, kompla jgħid l-avukat difensur u minnaħa tiegħu l-avukat Gat li qiegħed jidher għal Rosien Kutajjar qal it-teddida ta' Marka Milleri hi marbuta ma' rikat u jkun ta' għajb jekk nagħtu l-impressjoni li kull min għandu pjattaforma jista' jagħmel li jrid. Issa s-sentenza tħalli ta' 22 ta' Jannar fid-9 ta' filgħodu. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-ispettur Markus Kakija.